Id-direttur artistiku tal-fondazzjoni li qed tieħu ħsieb il-preparazzjonijiet ta' Timi Soara bħala Belt Kulturali Ewropea fl-2021 ikkundanna l-kummenti tal-aħħar jiem minn esponenti tal-V18. Chris Torch iddikjara li r-rispett lejn il-vittmi tat-terrur u l-libertà tal-espressjoni huma etiċi bażiċi, b'referenza diretta għal kummenti fuq il-medja soċjali miċ-Chairman Jason Micallef intiżi biex jirridikolaw il-ġurnalista assassinata Daphne Caruana Galizia. F'kummenti li għadda l-istess Torch iddikjara li nuqqas ta' kooperazzjoni mal-V18 hija azzjoni leġittima ta' sapport għal dawk fil-mira tal-attakki. Dan wara li tħabbar bojkott mill-Belt Olandiża Leeuwarden Friesland li bħalissa qed tiċċelebra t-titlu ta' Belt Kulturali Ewropea. Din biss waħda mill-kundanni fil-konfront tal-esponenti tal-Fondazzjoni V18 wara li kummenti ta' Jason Micallef waslu għal petizzjoni minn kittiba internazzjonali bl-appoġġ ta' numru ta' membri parlamentari Ewropej u oħra minn artisti lokali. Kien hemm kundanna wkoll minn numru ta' esperti li kienu fil-bord tal-għażla tal-V18 waqt li ċ-chairman tal-istess board talab ir-riżenja tad-direttur artistiku Mario Filippo Zoppardi wara li għajjar b'offiżi għabbażi tal-ġeneru lil tfajla li protestat kontra l-Prim Ministru Joseph Muscat ġewwa Londra.